L-Unjon Maltija tal-għalliema ma rtiratx id-direttivi minkejja li l-MCAST ħallset dak kollu li kien dovut lill-għalliema tagħha, fosthom emendi tas-salarji, arretrati u allowances. L-MUT kienet ħarġet numru ta' direttivi fil-konfront tal-MCAST, fosthom li ma jippubblikawx riżultati tal-eżemijiet. Dwar din id-direttiva, l-istudenti kienu weddu li jistrajkjaw minħabba l-inċertezzi li d-direttiva hekk iġġib magħha. F'kummenti li tal il-ġurnal The Malta Independent, id-deputat prinċipal tal-MCAST Filip Vella qal l-MUT ma stennitx li l-kulleġġ kien se jonora l-obbligi kollha tiegħu, iżda tenna li l-MCAST kienet għadha impenjata li tagħmel dak kollu meħtieġ għal ġid tal-istudenti u l-għalliema kollha. Vella sostna li l-MCAST ma kellix problemi mal-MUT, iżda issa qed tistenna li għal ġid tal-istudenti jobbligaw il-ftehim tagħhom u jwaqfu d-direttivi l-oħra. Huwa qal li minkejja li mhux qed jittieħdu attendenzi nhar it-tnejn li ġej l-istudenti kollha li huma eliġibbli għall-istipendju se jirċevuh fl-interi tiegħu. Vella qal ukoll li waqt laqgħa li kellu mal-Kunsill tal-Istudenti saħaq li l-amministrazzjoni kienet miftuħa għad-diskussjoni dwar kumpens lill-istudenti minħabba r-riżultat tad-direttivi. U fakkar ukoll kif il-proċedura tal-MCAST hija ta' open door, għalhekk kull min għandu xi ilment jew mistoqsija huwa mħeġġeġ sabiex jitkellem mal-amministrazzjoni tal-kulleġġ u tal-istituti rispettivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.